Fil-jum ta' tlieta fl-Università stess gradwaw studenti tal-Fakultà tal-Arti, dawk tal-Midja, kif ukoll studenti mill-Istitut Mediterranju, mill-European Documentation and Research Center u l-Institute of Earth Systems. Filwaqt li l-studenti jkun qegħdin jistennew iċ-ċerimonja uffiċjali biex jimmarkaw dan is-suċċess ma' qraba tagħhom u anke l-kollegi fil-kors, mhux binqas jistennew iċ-ċelebrazzjoni li issa saret tipika ta' gradwazzjonijiet, dik tal-Baskade, fejn ħafna jkun qegħdin iduru fuq tal-linja mill-antiki bitpaqpi u f'atmosfera ta' briju, fejn saħansitra jifqu quddiem binjiet importanti bħal qorti jew il-Parlament, jew iwaqfu personalitajiet pubbliċi biex jifirħu wkoll magħhom. Illum grupp ta' studenti tal-liġi waqfu quddiem l-istazzjon 1. Hawnhekk id-deputat mexxej laburista l-affarijiet tal-partit Tony Abela feraħ lill-istudenti tal-kisba akkademika tagħhom.